Ingħata bidu għal-riforma nazzjonali biex jissaħħaħ il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali. F'konferenza nazzjonali taħt saqaf wieħed fil-Belt tlaqgħu numru ta' msieħba soċjali biex tinġabar informazzjoni dwar realtajiet differenti fil-pajjiż, minn familji għal individwi għal min iħaddem. Matul il-konferenza tnieda wkoll kumitat tekniku li se jħares lejn kull suġġeriment li jingħata, kif spjegat il-chairperson tal-kumitat Ingrid Baldacchino. Tajjeb li ngħidu li bħala kumitat ħankunu qegħdin niġbru l-informazzjoni bħalissa ħankunu qegħdin nilħu feedback mingħand il-familji, mingħand l-entitajiet kollha biex inlestu il-programm għal konsultazzjoni li ħajġi fil-futur. Fl-indirizz tiegħu s-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDL qal li din ir-riforma tolqod biss oqsma fejn il-bilanċ jista' jintlaħaq mingħajr ma tixxekkel il-produttività. Għamel referenza l kull xorta tal-leave li jingħataw il-ġenituri li l-koll jistgħu jinġabru taħt il-kappa ta' support leave. Insaħħu dak il-bilanċ bejn id-dinja tax-xogħol u l-ħajja privata biex fl-aħħar mill-aħħar nagħtu kwalità ta' ħajja aħjar lil ħaddiema u l-familji tagħna. Qed nitkellmu dwar 4 temi prinċipali, jiġifieri il-leave tal-maternità, il-leave għall-missirijiet, il-leave għall-ġenituri, kif ukoll il-kunċett ta' remote working. Appella l-diskussjoni matura għax sostna li d-dialogu soċjali huwa għodda u mezz diskussjoni li dejjem ħalla frott.